Fiċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra ta' 36 membru ġdid fil-Korp tal-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li riżultat tar-riformi li twettqu fl-aħħar snin illum pajjiżna hu klassifikat mal-10 pajjiżi l-aktar siguri fid-dinja. Fl-istess waqt innota li l-Korp tal-Pulizija fl-aħħar snin baqa' kkunsidrat bħala l-aktar istituzzjoni f'data fil-pajjiż. Il-Kummissarju Gafà kellu messaġġ ċar għal dawn ir-rekruti l-ġodda. Allura jiena il-ħeġġa li rajt fihom, il-gburija li rajt fihom, għattilhom li magħhom hemm 90% oħra tal-membri tal-Korp tal-Pulizija sabiex flimkien inkomplu nagħmlu l-pajjiżna fost l-aktar pajjiżi sikuri fid-dinja. Tul iċ-ċerimonja l-Kummissarju Gafà rat ħajru wkoll il-Kuntistabli Kristin Kutajjar li se tirtira fil-ġimgħat li ġejjin. Tul il-karriera tagħha hija kienet responsabbli minn 15 reklutaġġ ta' kuntistabli fil-Korp, inkluż dan ir-reklutaġġ. Is-sodisfazzjon tagħna kien li ma wafqux hemmhekk. Komplew jilħqu fil-karriera tagħhom hemm minnhom spetturi, laħqu wkoll surġenti u hemm sodisfazzjon tagħna bħala instructors li tarhom minn rekrut ikomplu jżidu u jkomplu jistudjaw u jkomplu ssaħħu f'dak li dejjem hemmnu bih li jilħqu pulizija. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri qal li sħubija ta' dawn il-membri qed issir fi żmien meta r-rata ta' kriminalità niżlet għal 30 reat għal kull 1000 ruħ. Irrimarka li 20 sena ilu meta l-popolazzjoni u l-attività ekonomika kienu anqas, ir-rata tal-kriminalità kienet ta' 46 reat għal kull 1000 ruħ. Lill-kuntistabli l-ġodda l-Ministru Camilleri fakkarhom li mhumiex jibdew xogħol kwalunkwe imma vokazzjoni maħsuba biex ikollna soċjetà aktar sikura. Fakkan li t-tieni ftehim settorjali firmat ftit ta' xhur ilu għall-Pulizija ipprovda żieda fil-pensjoni għal min iservi għal 29 sena. Il-allowance addizzjonali għal min iservi aktar minn hekk u ddaħlet pensjoni lil romor fl-eventwalità li membru tal-Korp jiġi nieqes fil-perjodu bejn waqt li jkun fis-servizz u l-età statutorja tal-irtirar. Il-kuntistabli Nicolas Bugelli ġie premjat bil-premju PC Mark Farrugia bħala l-aħjar rekruta.